Il-Gvern flimkien mal-Malt Enterprise ħabbar skema ġdida li setejn kumpaniji u bejjija f'Malta jagħmlu tranzizzjoni għal beħ ta' prodotti mhux pakkeġġjati fil-plastik li jintuża darba biss. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet ġewwa negozju li jbieħ dawn it-tip ta' prodotti. Il-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli, responsabbli wkoll mill-Malt Enterprise li ser tamministra din l-iskema, spjegat kif bekk se jkun qed jingħata inċentiv sa massimu ta' 20,000 euro għal nofs l-ispejjeż għal kull kumpanija li tagħmel din il-qalba. Qegħdin inħarsu lejn proġetti li jistgħu jaraw li pereżempju fil-każ ta' ċertu prodotti kollhom storage u anke l-użu ta' dispensers biex dak il-prodotti jingħataw f'kontenitur li jintuża aktar minn darba. Din l-iskema ser tkun qed tagħti għajnuna sa 20,000 euro u ser tkun tista' tkopri sa 50% ta' l-ispiża li tkun saret. Din l-iskema li kienet imwiegħda fil-budget ta' din is-sena se tibda tilqa' l-applikazzjonijiet millum sal-aħħar ta' Novembru. Preżenti għal din il-konferenza attenda wkoll il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia li tenna kif permezz ta' din l-inizjattiva ser ikun qed jitnaqqas l-ammont ta' pakkeġġjar kif ukoll is-single-use plastics fost oħrajn. Sostna l-importanza li l-industrija timxi jitfid mal-Gvern sabiex pajjiżna jibqa' miexi lejn tranzizzjoni ekoloġika u ambjentali. Qegħdin naraw li fil-pajjiż għaddejja tranzizzjoni ekoloġika u waħda ambjentali u dejjem nisħu li l-industrija importanti li tkun magħna. Fil-fatt jekk l-industrija tkun magħna naġlu iktar u nistgħu nimxu lejn id-direzzjoni li pajjiżna għażel.